tħabbru żewġ premji ġodda biex jirrikonoxxu xogħol ġurnalistiku b'rabta mal-ħidma tal-Fondazzjoni Valletta 2018. Fit-tnedija tal-Valletta 2018 Award bi preparazzjoni għal Malta Journalism Awards li jmiss, l-Istitut tal-Ġurnalisti esprima x-xewqa li jirrikonoxxi settur ieħor fil-midja. Dan b'żewġ premji għal kitba akkumpanjata b'ritratt u kitba akkumpanjata b'video. Premji li se jingħataw din is-sena u ta' waraw li jirrikonoxxu xogħol professjonali filwaqt li jħeġġu rapportaġġ li jeduka dwar il-kultura. Spjega dan iċ-ċermen tal-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin Karl Wright li żied jgħid li jixtiequ jaraw u jinċentivaw aktar inizjattivi li huma relatati ma' pajjiżna b'mod partikolari dawk kulturali. Inwasslu permezz ta' award bħal dan lil ġurnalisti biex jiktbu, biex iwasslu tarif u jkunu wkoll edukattivi fil-filmati u fir-ritratti li jesebixxu fix-xogħlijiet tagħhom b'dak li qed isir fil-Belt Valletta. Iċ-ċermen tal-Fondazzjoni Valletta 2018 Jason Micallef stqari li meta l-Istitut tal-Ġurnalisti avviċinawh dwar dan il-premju huwa konferma fi żmien qasir għaliex huwa fl-interess tal-Fondazzjoni li tiġi rikonoxxuta l-ħidma li għaddejja fil-Belt Valletta. Derilna li kellna naċċettaw kien jagħmel sens li naċċettaw din l-inizjattiva tal-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin u naħseb ukoll hemm marfin ieħor tal-importanza li fejn sejr il-pajjiż fejn fl-2018 il-Belt Valletta tal-kapitali ta' Malta se tkollha t-titlu tal-Kapitali Ewropea tal-Kultura.